Ħanaqraw minn Mattew kapitlu 3. Mattew kapitlu 3 minn vers 13 sa 17. Fejn hawnhekk għandna rakkontat il-magħmudija ta' Sidna Ġesu. Imbagħad Ġesu ġie il-Ġordan mill-Galilija għand Ġwanni biex ikun magħmmed minnu. Imma Ġwanni prova jipprojbih, prova jżommu billi qal jien għandi bżonn inkun magħmmed minnek u inti ġi għandi. Ma Ġesu jieġeb il-qallu ippermettija bħalissa għax hekk huwa adatt għalina biex inwettqu kull ġustizzja. Imbagħad ippermettih. U appena tagħammed Ġesu tela minnu fih mill-ilma u ara. Infetħulu smewwiet u ra l-Ispirtu tal-Alla nieżel bħal ħamiema u ġej fuqu. U ara leħem is-sema qal dan u ibni l-maħbub li bih nitgħaxxaq. Amen. Missija smewwiet. Nitolbuk sabiex bħalma inti titgħaxxaq supremament bibnek Ġesu, hekk ukoll nitalmu aħna nagħmlu l-istess sabiex insibu l-ferħ, it-twettieq, il-sodisfazzjon kollu tagħna fih li inti tridu jkun preminenti fil-Knisja tiegħek. Amen. Amen. Il-poplu Ludi kien poplu ta' bilħaq privileġġjat. Alla mill-antik għamel diversi pattijiet miegħu, ftehim miegħu, birku, ħsibu, ħelsu mill-jasar tal-Eġittu taħ art tnixxi l-ħalib u l-għasel u fuq kollox batilhom regolarment profeti, nies li biqlu bija, fakruhom la darba huma jinsabu f'relazzjoni hekk speċjali mal-Alla, importanti li jobduh, importanti li jmixxu fil-patt tiegħu. Però wara l-eżilju, wara li mbagħad in-nies xi ftit mill-Lut reġgħu lura lejn Iżrael u bnew it-tempju, il-poplu Iżraelita qatt ma kien kbir u setan daqs qabel. U kien hemm ukoll differenza kbira fejn qabel kellhom il-profeti issa wara li tkellem l-aħħar wieħed Malakija, il-profeta Malakija, ma kienx hemm aktar profeti. Infatti Malakija jala il-ktib tiegħu billi jgħid ara jiena se nibgħatilkom lil Elija l-profeta qabel ma jasal jum il-mulej kbiru tal-biża' u jreġġa l-lub tal-missirijiet għal uliedhom u lub l-ulied għal missirietom li ma neġġiex nidrob l-art kollha b'saħħitha. U hekk jispiċċa t-Testament il-Qadim. L-aħħar kelma minn għand Alla. Din profezija dwar Ġwanni l-Battista. In-nies għarfu illi Ġwanni illi kien qiegħed jagħmel maxmara Ġurdan kien personaġġ mhux tas-soltu. Għarfuh bħala profeta u l-Iskrittura tgħidilna li l-Ġudea kollha ħarġet għandu il għaliex irrealizzaw illi issa wara sikta ta' aktar minn 400 sena, immaġinaw. Il-poplu ta' Alla kien ilu mċaħħad minn gwida profetika għal 400 sena. Issa Ġwanni l-Battista, Ġwanni li laqmuh il-Battista jew l-Ammidi. Aħna il-laqam nagħtu laqam lil xulxin kultant skont dik xi ħaġa li tkun vera prominenti fik jew li tixtaqlek. Ġwanni laqmuh l-Ammidi għax kien qed jagħmel xi ħaġa straordinarja, xi ħaġa li kienet skandlu għall-Lut. U frattant kienu ħerġin għandu għall-iskandlu għaliex il-magħmudija il-Lut kellhom diversi ritwali ta' ħasil tal-idejn qabel jieklu u ħafna ċerimonjalek. Però li il-magħmudija bit-tgħaddis fix-xmara li Ġwanni kien qiegħed joffrija għal maħfra tad-dnubiet u ċoj għan-nid mal dawk li jirrealizzaw id-dejn tagħhom mal-Alla. Tajjeb u ħajmorru għandu għat-tindif bil-fidi. Dan il-pass kien ta' bilħaq rivoluzzjonarju, kien sorprendenti għall-aħħar. Allora kien tistgħu timmaġinaw kien hemm dal-ferment fost il-poplu Ludi, anke l-Fariżej u l-kbarat tal-Lut darba bagħtu delegazzjoni biex jaraw eżattament x'qed jiġri. Maxmara Ġurdan fejn hemm dan raġel li kien ilu fid-deżert għal ħafna snin u fid-daqqa u l-ħin joħroġ pubblikament u jibda jistieden in-nies biex jippreparahom għal biex jiltaqgħu mal-Messija li Alla finalment
wara li kien ilhom jistennew sekli twal ta' snin, issa finalment wasal biex jidher. Il-Magħmudija ta' Ġwanni kienet tissinifika l-indiema tal-midinbin tajjeb fi stadju importantissimu meta il-Messija kien wasal biex ikun muri lill-Iżrael. Ħafna mexxejja tmeżmżu ħadu għalihom bħalli kieku dan minnu biex min rajh jivvinta din il-Magħmudija. Tajjeb infatti fil-Vanġelu ta' Luqa jgħidilna illi il-poplu kollu meta sema' lil Ġesu l-Pubblikan iġġustifikaw l-Alla billi kienu tagħmdu bil-Magħmudija ta' Ġwanni għaliex Ġwanni kien ta' xhieda għal Ġesu Kristu. Imma l-Fariżej u l-orrif tal-liġi li ma tagħmdux minnu ma laqgħux biħsara tagħhom infushom ir-rieda tal-Alla. Kien hemm dawn il-kbarat, dawn il-reliġjużi, dawn li kienu ħanejdu hekk il-kapijiet tal-poplu li ma laqgħux il-Magħmudija, ma ridux jumiljaw li nfushom billi jirċievu Magħmudija għal maħfra dnubiet għax huma ħassew milli m'għandhomx bżonn jibdlu xejn mis-sitwazzjoni tagħhom. Dawn il-mexxejja assumew li din l-innovazzjoni din ħanejdu hekk xi ħaġa ġdida ta' Ġwanni l-Ammiedi tajjeb kienet radikali u kienet insolenti wkoll għalihom. Kienet insolenti. Bħalli kieku aħna maħniex il-poplu tal-Alla x'għandna bżonn illi nitgħamdu. Kienet ukoll jista' jkun ħassewa eretika, ħassewa xi ħaġa li m'għandix tkun. Mentri Ġesu għal tmiem il-ministeru tiegħu meta il-mexxejja kemm il-darba dawruh u pprovaw jaqbduh f'xi kelma biex ikollhom fuq xi jixluh. Darba Ġesu nnifsu dar fuqhom u qalilhom il-Magħmudija ta' Ġwanni nejn kienet. Aħarsu lura issa qed jgħidulhom 3 snin qabel il-Magħmudija ta' Ġwanni nejn kienet? Mis-sema jew mill-bnedmin? Alla qallu biex jagħmel jew kienet xi ħaġa vvintata minnu. U huma tkellmu bejniethom bdew jgħidu jekk ngħidu mis-sema jgħidilna għaliex mela ma mmintux. Għaliex ma qattux għall-Magħmudija tiegħu. Imma jekk ngħidu mill-bnedmin kienu jibżgħu min-nies għax il-koll kienu jżommu lil Ġwanni bħala profeta. U hemmhekk Ġesu qabadhom f'din dilemma. Huma mbagħad labuha ta' parsi tal-jum ma nafux qalulu. Ma tafux meta huwa evidenti li kienet mis-sema. Allura hawnhekk naraw kif Ġwanni kien qiegħed ħajdu hekk qed jibda paġna ġdida, kapitlu ġdid fl-istorja tal-Lud. Il-poplu Ludi kien wasal, il-poplu tal-Alla kien wasal fi stadju kritiku tajjeb fejn kellu jiġi żvelat il-Messija, it-tama ta' Iżrael. Tajjeb, in-nies komuni allura konxi ta' dnubietom irċivew il-Magħmudija u Ġesu wkoll resaq il-Magħmudija. U jekk dak li qed jagħmel Ġwanni kien sorprendi din iżjed. Il-fatt li Ġesu resaq biex jitgħammed kienet xi ħaġa li għal Ġwanni ma setax jifhimha. Infatti jekk taqra jekk tistudja l-Grieg kif il-miktuba, Ġwanni prova jipprojbih kemm il-darba. Mhux qallu darba u libet u daqshekk. Imma irrepetilu kemm il-darba Ġesu, kif jista' jkun nagħmel lilek? U Ġesu forsi qallu iva għammidni. Imma ma jistax ikun. Għammidni. Kien hemm din il-ħajdu hekk il-konverzazzjoni imtawla bejn Ġesu u Ġwanni, il għal Ġwanni ma setax jifhem. Il-Magħmudija tiegħu kienet għal midinbin. Mentri hu kien jaf illi Ġesu kien bla dnub. Kien il-ħaruf tal-Alla. Ġwanni u Ġesu kienu ġu minn xulxin, infatti, skont il-rubija tal-ġisem probabbilment kienu kuġini, Elisabetta u Marija kienu raba ta' xulxin, u Ġesu kien jaf dwar, Ġwanni kien jaf dwar Ġesu, min jaf kemm il-darba, forsi il-taqgħu flimkien, u
Ġesu qatt ma tkellmet b'mod negattiv kontra Bina. Bina kien ubbidjenti għall-aħħar. U allura Ġwanni aktar u aktar ma setax jilqa' il-proposta ta' Ġesu illi għandu. Għalfejn tagħmel Ġesu mela? Għalfejn Ġesu ried illi jitgħammed? B'magħmudija li kienet intiża għal midinbin. Minkejja l-protesti tal-Battista Ġesu insista illi għandu jitgħammed. Ġesu ra il-ħtieġa li jitgħammed prinċipalment għal tliet raġunijiet. L-ewwel nett ried illi sottomettu ruħu għal kull ma rrekjieda Alla għal poplu tiegħu. Dak kollu li Alla ikkmanda lill-Iżrael, Ġesu bħala Iżrael il-ġdid, tiftakru Mattewx qal biex titwetta il-ħaġa mitkellma mill-profeti minn Iżrael sejjaħt il-libni. Ġesu huwa Iżrael il-ġdid. U dawk li huma miegħu u fih permezz tal-fidi dan hu Iżrael il-ġdid issa. Ġesu ried illi fejn Iżrael l-antik ħajdu hekk falla. Min qara t-Testament il-qadim għandna storja mtawla ta' dnub, ta' idolatrija, ta' immoralità, ta' stinazzjoni fil-ħażen. Ibda mislaten għan nies komuni. Iżrael ġdid falla, issa għandna Iżrael il-ġdid. Iżrael qadim falla, issa Ġesu Iżrael ġdid. U jrid illi kull ma Alla jiddomanda, kull ma Alla jitlob minn Iżrael, Ġesu ra li da kien għalih. Infatti, Ġesu ried illi jonora lill-Alla il għaliex twieled taħt il-liġi. Fil-Galatin 4 jgħidilna meta waslet il-milja ta' żmien Alla bagħat il-libnu imwieled minn mara li sar taħt il-liġi. Mela, kull ħaġa li kmanda Mosè, kull ħaġa li qalu l-profeti warajh, Ġesu għad għalija. Imqar wara t-twieled 8 jiem wara Marija ommu u Ġuseppi ħaduh fit-tempju biex ikun ċirkonċiż. Xi ħaġa li tissinifika d-dnub, ċirkonċiżjoni, it-tneħħija tad-dnub. It-tneħħija, il-separazzjoni tal-bniedem mid-dnub. Però Ġesu wkoll kien ċirkonċiż. Luqa jgħidilna meta kienu kompluti 8 ijiem biex jirċievi ċ-ċirkonċiżjoni semmew Ġesu, li semmuhom mill-anġelu qabel ma kien ikkonċeput fil-ġuf. U meta kienu kompluti l-jiem tal-purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, tellagħu lejn Ġerusalemm biex jippreżentaw lis-Sid. Bħalma miktub fil-liġi tas-Sid. Kull maskil li jiftaħ il-ġuf jissejjaħ qattis għas-Sid biex joffru sakrifiċċju skont kif magħdud fil-liġi tas-Sid. Par, gamiem jew żewġ frieħ tal-ħamiem. Kull sal-iċken dettall, kull ma kienet tirrekjied il-liġi Ġesu għata lija minn twelidu il-qoddim. U allura iva l-magħmudija la darba Alla kmanda kienet ukoll għalih. Dak l-ewwel raġuni. Raġuni oħra hija Ġesu rid jitgħammed sabiex jidentifika ruħu man-nies mal-midinbin minħabba li kellu jmut biex iġorr ħtijietom fuq is-salib. Ġesu ma jistħix minna irrid ikun wieħed bħalna. Infatti, Ġwanni aktar quddiem meta ppreżentah lin-nies, nistgħu immaġinaw qed jipponta seba' u jgħid lin-nies araw dan huwa l-ħaruf t'Alla. Fejn qabel saru dak l-eluf ta' sakrifiċċji tal-ħrief u annimali oħra fuq l-artal, issa dan huwa il-ħaruf t'Alla li effettivament ineħħi d-dnub tad-dinja. Huwa l-scapegoat, kelma li nużawha bl-Ingliż, però minn fejn ġej din il-kelma scapegoat. Tajjeb, Mosè fost il-ħafna regolamenti li ta' lill-poplu Iżraelita għalilhom illi f'okkażjon minnhom kellhom l-qasas il-kbir tagħhom kellu jitresqulu żewġ mogħżiet. Fuq waħda minnhom joqtolha bħala sakrifiċċju. U t-tieni waħda ikun hemm raġel inkarigat li wara li l-qasis il-kbir poġġi idejh fuq rasa u jistqar id-dnubiet tiegħu u tal-poplu,
Dan raġel ki jaqbada mill-ħannieqa iġorra il-bot fid-deżert u hemmhekk ħallija. U dik il-moża ħadd ma jkun jaf x'sar minnha, tintilef. Ja stampa sabiħa tas-sakrifiċċju ta' Kristu. Kristu li inqatel biex ipatti għal dnubietna ħalli ineħħihom lemm. Araw il-ħaruf tagħla dannu li jneħħi d-dnub tad-dinja, il-verb huwa speċjali ajro bil-Grek li tista' titraduċih kemm tneħħi jew iġġorr. Issa li min hija tajba? It-tnejn huma tajbin, imma meta inti tittaqleb mill-Grek għal Malti jew mill-Grek għall Ingliż. Tajjeb jekk taqraw diversi traduzzjoni bl-Ingliż ġieli jgħidlek who bears the sin of the world jew who takes away the sin of the world. It-tnejn huma tajbin, jew Ġesu refa d-dnub u ġarru lemm. Huwa l-scapegoat. U allura Ġesu tagħmel propjament biex jidentifika ruħu magħna il-midinbin ħalli ma nibqgħux midinbin. U t-tielet raġuni bil-magħmudija Ġesu wera illi ġie fostna biex jieħu postna. Biex jieħu postna. Hekk iwettaq kull ġustizzja. Infatti din hija r-raġuni għala Ġesu ir-raġuna ma' Ġwanni u għallu permettija bħalissa għax hekk huwa adatt, hekk jixraq għalina biex inwettqu kull ġustizzja. Kull ġustizzja. Ġesu il-ġust eventwalment miet minflok l-inġusti biex rassaqna lejn Alla. Alla qed jippreżentah fil-magħmudija tiegħu bħala il-kandidat adekwat bħala dak li kapaċi jittratta mad-dnub tagħna ħalli ixejjinhom, ħalli jelimina il-ħażen minna, ħalli għamilna preżentabbli quddiem Alla. Xi ħaġa li anke l-profeta Iżajja fil-famuż kapitlu tiegħu 53 għall-aħħar tal-kapitlu jgħid illi Ġesu għad jara il-frott tat-tbatija ta' ruħu hawnhekk qiegħed jipprofetizza l-qawmien mill-mewt tiegħu, tajjeb wara li jkun bata, wara li jkun miet, jara l-frott tat-tbatija ta' ruħu, jara n-nies salvati, n-nies illi huma konvertiti lejh mirbuħa s-saltna talla. Jara l-frott tat-tbatija ta' ruħu u jissodisfa ruħu. Bil-għarfa tiegħu il-qaddej tiegħi il-ġust jiġġustifika lil ħafna. Alla qed jgħid il-ġust bih jiġġustifika ħafna. Bih ħafna midinbin ikunu dikjarati liberi minn kull ħtija. Ma jibqax hemm fuqhom il-kundanna tal-liġi miksura. Il-ġust jiġġustifika lil ħafna għax hu jitabba biħżunithom. Ġesu kellu jitabba biħżunitna. Wallu għal-magħmudija ta' Ġwanni avolja kienet għal-midinbin, Ġesu rrid illi jirċevija biex juri mill-bidunet illi ġie biex jitratta mad-dnub tagħna. Pawlu Apostlu jesprimi din il-verità meraviljuża fil-famuża sentenza tiegħu u li ma araf ebda dnub Alla għamlu biex ikun dnub għalina, biex aħna nsiru l-ġustizzja tal-Alla fih. Ġesu il-perfett, tajjeb, illi qatt ma għamel jew esperjenza xi ħażen, tajjeb, sar dnub għalina. Meta kien misluf fuq is-salib, sar bħalli kieku dak li tabba biħtijietna, immaġinaw qasas il-kbir qiegħed ipoġġi jdejh fuq il-moża u jistqar dnubiet. Ġesu tabba bil-ħtijiet tagħna sabiex iġorrhom lemm. Allura x'ġara fil-magħmudija ta' Ġesu? F'dik l-okkażjoni kritika, l-okkażjoni importanti, l-għonet ingħatatilna manifestazzjoni ta' Trinità. Aħna nemmnu f'Alla wieħed, vera? Alla wieħed il-ħalliq tas-sema u l-art. Alla li jeżisti eternament fi tliet persuni, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Il-Missier mhux l-Iben mhuwiex l-Ispiritu Santu, l-Ispiritu Santu mhux huma tliet persuni distinti, jingħarfu minn xulxin u frattant huma Alla wieħed. Wieħed fl-essenza, tlieta fil-persuni. Okay? U allura hawnhekk naraw il-Ġesu li għadu kif niżel mhix fi xmara, tajjeb, imbagħad il-Missier jitkellem is-sema u l-Ispiritu talla jinżel fuq. Il-Missier tkellem
u ta' xhieda aperta, xhieda qawwija, xhieda konvinċenti dwar il-relazzjoni ta' Ġesu miegħu. Dan u ibni l-maħbub li fih jiena sibt l-għaxqa tiegħi. Alla biex jitkellem bleħen li jinstema' mis-sema. Di mhix xi ħaġa ta' kuljum. Vera? Kien hemm okkażjoni oħra lejn tmiem il-Ministeru ta' Ġesu fejn Ġesu talab il-missier igglorifika lill-ibnek biex ibnek ukoll jigglorifikak. U Alla tkellem is-sema, in-nies ħasbu li ried, jew kellmu xi anġlu, però kien il-missier li kien qed ikellmu u qallu glorifikajtu u se nerġa' nigglorifikah. Il-missier jitkellem is-sema, jagħti xhieda, jgħid eżattament min hu dan Ġesu Kristu. Iżajja 42 vers 1 jgħidilna ara, il-qaddej tiegħi. Ġesu appreżentat bħala qaddej. Ġesu ġie hawnhekk fuq missjoni speċjali illu waħdu seta' iwettaq. Ġie biex ineħħi id-dnub ta' daw kollha illi jafdaw fih. Alla qed ippreżentah profetikament f'Iżajja ara qaddej tiegħi li jiena inwiżnu. Il-maħtur tiegħi li fih ruħi titaxxaq. Qed l-ispirtu tiegħi fuqu u jxandar il-ġustizzja lill-ġentili. Mela Alla jagħti xhieda ta' Ġesu u wkoll l-ispirtu jinżel b'mod viżibbli. Infatti jgħidilna niżel bħal ħamiema b'dik il-ġentilezza niżel biex Ġesu jkun unzjonat, ikun imqawwi għal ministeru tiegħu. Infatti immedjatament wara Ġesu se jittieħed fid-deżert għal 40 jum fejn ikun imġarrab bix-xitan, imbagħad kif jirritorna jibda l-ministeru tiegħu ta' pritkar, ta' skonġrar, ta' fejqan, qed juri illi s-saltna Alla hija preżenti. Għaliex? Għaliex is-sultan hu preżenti. Fejn hemm is-sultan hemm is-saltna. U allura naraw kif l-ispirtu Alla iwiżnu jissapportjah biex ikun kapaċi iwetta dan ir-rwol importanti. Għal darb'oħra Iżajja profetikament jgħid l-ispirtu ta' Sidi il-mulej fuqi. Għaliex il-mulej dilikni biex inxanda l-Evanġelju lill-lumli, batni biex indewwil dawk ta' qalbu maqsuma, biex inniedi l-ħelsien lill-imjassrin, biex niftaħ il-kanċell tal-ħabs il dawk li huma marbutin, biex inniedi s-sena tal-grazzja tal-mulej. Is-sena tal-grazzja, is-sena tal-ġublew, is-sena ta' maħfra ħielsa għal dawk kollha li jersu. Ġesu kien moti l-ispirtu fil-milja tiegħu, mhux bil-kejl, mhux ftit, fil-milja tiegħu, ħalli bekk ikun kapaċi iwettaq il-ħidma redentiva illi taħ il-missier biex jagħmel. Ġesu kien immarkat biex ngħidu hekk speċifikament bl-ispirtu Alla nieżel fuqu bħala dak li għandu l-ispirtu fil-milja tiegħu u allura kwalifikat biex jagħmel bih. Ġesu Ġovanni qal jiena m'iniex denju li inħoll il-fieli tal-qorq tiegħu, imma warajja ġej wieħed aqwa minni li hu se jammidkom bl-Ispirtu Santu bin-nar. Il-Magħmudija Ġesu għal għammiedi id-darba illi jammidna bl-Ispirtu tal-ħajja. U għalhekk nitkellmu dwar it-twelid mill-ġdid. Li bih aħna nidħlu fis-saltna Alla. Ġesu dak li għalalna l-lotja tal-Ispirtu Santu illi bih aħna nsiru ħajjin għal Alla. Ġwanni f'okkażjoni minnhom jitkellem hekk ara. Ġwanni xed bil-qal jiena rajt l-Ispirtu nieżel mis-sema bħal ħamiema u qgħad fuq Ġesu. U jien ma kontx nafu. Imma dak li batni nagħmed bl-ilma, ġifieri Alla, għalli fuq min tara nieżel l-Ispirtu jibqa' fuqu daku li jagħmed bl-Ispirtu Santu. U jiena rajt u xedt li dan hu l-iben Alla. X'introduzzjoni sabiħa
jagħti ġwanni lin-nies, dan huwa l-iben Alla. Dan huwa l-ħaruf Alla li jneħħi l-dnub tad-dinja. Hekk hawnhekk naraw allura li qed tiġi inawgurata epoka ġdida. Epoka ġdida. Jekk imqar tqabbel it-Testament il-qadim mal-ġdid tara li hemm ħafna differenza. L-istess Alla wara l-awtur tiegħu per Ġesu daħħal riforma qawwija. Apparti li ħadem il-fidwa tagħna, apparti li qalalna li li nsiru li Alla permezz tal-fidi fih, tajjeb, Ġesu daħħal ħafna bidliet. Fejn qabel kien hemm ħafna ritwal tat-tempju u saċerdozju u ċerimonjal elaborat, dak issa tneħħa, dak kienu dellijiet tal-ħwejx tajba li kellhom jidhru fi Kristu Ġesu. U allura naraw kif kmieni fil-ministeru tiegħu, possibilment l-ewwel darba li Ġesu daħal f'sinagoga biex jippriedka nhar ta' Sibt, tajjeb għażel il-pass minn Iżajja fejn jitkellem l-ispirtu tal-mulej fuqi il għaliex hu dilikni biex inxandar l-bxara tajba lil fqajrin. Biex inxandar s-sena mill-qwa tal-mulej. Mbagħad għalaq il-ktieb taħlura lil qaddej u qgħad bil-qiegħda. U għajnejn dawk kollha li kienu fis-sinagoga kienu mwaħħlin fih. Min jaf se jgħidilna issa? U x'qalilhom Ġesu? Għalhom dal-kliem li tkun kif smajtu bħalissa. Twettaq issa stess fil-preżenza tagħkom. Qed jippreżenta lil nnifsu b'mod apert bla ħabi jien huwa l-Messija, jien huwa s-Salvatur li Alla wiegħed miż-żernieq tal-umanità. Tista' timmaġinaw il-ferment li kien qed jinqala dakinhar. Għall-ewwel Ġesu kellu ħafna segwaċi, meta aktar ma għallimhom u aktar ma urihom xi rrekjedi minnhom bħala dixxipli, ħafna minnhom bdew jitilquh. Qed tifhem? Però il-ħoss, ix-xnija tiegħu xterdet ma' kullum kien, speċjalment imbagħad bil-mirakli stupendi illi kien qed jagħmel. Fil-magħmudija tiegħu Alla xehed għal ibnu. Dan u ibni l-maħbub li bih nitaxxa. X'testimonjanza superba, testimonjanza sabiħa, Alla jikkonferma illi Ġesu ta' Nazaret huwa x-xbija perfetta tiegħu. Alla li huwa inviżibbli, spiritu inviżibbli, spiritu infinit inviżibbli, li kieku kellu jidher kif jidher? Tweġiba Ġesu ta' Nazaret. Min jara lili jara il-missier li batni. Ta' bil-ħaq nemnuh da? Iva. Alla il-ħalliq tagħna li bih sar kollox żarna fuq din il-pjaneta li fuqha ninsabu. Der fostna huwa Ġesu huwa l-iben Alla. Littra l-Ebrej kapitlu 1 jgħidilna li f'dawn l-aħħar jiem Alla kellimna bibnu li kostitwih il-werriet ta' kollox. Li permezz tiegħu wkoll għamel id-dinjiet qed jiddikjara l Ġesu huwa wkoll il-Kreatur, li hu l-isplendur tal-glorja t'Alla u r-rappreżentazzjoni eżatta tan-natura tiegħu. Ġesu huwa r-rappreżentazzjoni eżatta li kieku Alla kellu jippreżenta lil nnifsu b'mod li nistgħu nirrelataw, nistgħu nifhmu. Kif ikun? Ġesu. Ukoll Alla xehed dwar ibnu qal dan huwa l-maħbub tiegħi. Dan huwa l-maħbub tiegħi. Il-maħbub t'Alla b'mod speċifiku. Aktar tard meta Ġesu għażel 3 mid-dixxipli tiegħu, Pietru, Ġakobu u Ġwanni, tellaħħom fuq il-muntanja, probabbilment kienet il-muntanja Hermon, tajjeb f'Iżrael. U hemmhekk tbiddel qudiemhom. Kien trasformat, anke l-ilbis tiegħu beda jiddi bħax-xemx. U deru Elija u Mosè qed jitkellmu miegħu. U wkoll dakinhar waqt li kien għadu qed jitkellem Pietru ġifieri, ara sħaba dawlija dellithom u ara leħem sħaba qal dan hu ibn il-maħbub li bih nitaxxa isimgħu lilu. L-istess testimonjanza Ġesu għal maħbub ta' Alla. Aktar minn hekk Alla jitaxxaq fih.
Ħassaqsikom mistoqsija f'xiex titaxqu intom, f'xiex issibu l-pjaċir tagħkom. Forsi fit-tisjir, forsi f'xi logħba futbol. Kemm aħna żgħar, kemm aħna banali, kemm aħna bla sens kultant. Illi nippruvaw nsibu l-għaxqa tagħna fiċ-ċuċati, fil-ħmerijiet. Alla l-imbierek, Alla li huwa infinit, Alla illi isib l-għaxqa tiegħu, il-kuntentizza tiegħu, id-delizzja tiegħu f'Ġesu ta' Nazaret. Il-pjaċir divin jinġabar fl-liben. Il-missier ħobb il-liben jgħidilna u ta' kollox fidejh. Mela, ninnotaw, ix-xhieda li Alla ta' l-liben hija unika, Alla ma jitkellem hekk dwar ebda bniedem ieħor. Ebda bniedem ieħor. Ġesu kien bniedem bħalna. Bniedem tassew, Alla tassew. Però dwar ebda bniedem ieħor Alla dan u ibn il-maħbub li bih jiena nitaxxa. Għaliex ma stax jgħid hekk għax aħna nies appostati, nies infidili, nies li ma żammejniex il-patt, diżubbidjenti, vili, ingrati. Alla jagħtina u maqmu. Għal ma stax jgħid jiena nitaxxa dik jew bl-oħra. Għaliex għax aħna ribellużi kontri. Frattant, għandu għal-Vanġelu issa. Frattant, dak li huwa impossibbli illi nagħmlu biex aħna b'xi mod jew ieħor niksbu l-approvazzjoni t'Alla, niksbu l-pjaċir t'Alla. Fi Kristu Ġesu, permezz tal-fidi fih, Alla jkun kapaċi f'sens ieħor jgħid illi iva dik il-persuna, dak il-bniedem għandi pjaċir bih. Dak huwa l-maħbub tiegħi. Araw da xejn. L-għonet nistgħu nsiru ulied adottivi ta' Alla. Fejn qabel konna edewa tiegħu nistgħu Alla jirċevina fl-għadd tal-ulied adottivi tiegħu appuntu meta aħna nemnu f'ibn Ġesu. Ġwanni 1 vers 12 jgħidilna li dawk kollha li rċevew kif nirċevuh, mhux bitqarbin. Mhux b'mod karnali, ma nirċevuh bil-fidi. Meta l-qalb tagħna hija miftuħa għalih. Dawk kollha rċevewh tom il-jett jew tom l-awtorità li jsiru tfal t'Alla. Il-dawk li jemmnu f'ismu, li mhumiex li huma mweldin mhux mid-dmija, mhux mid-dixxendenza għax nannuk u l-ġenituri tiegħek kienu Kristjan l inti bil-forsi awtomatikament inti Kristjan. Le. Lanqas mir-rieda tal-laħam, lanqas mill-kapaċità umana tiegħek, lanqas mir-rieda tal-bniedem għax bħalli kieku ħadd iddeċiedi inti u dik li tħollu torbot. Le, imma huma imweldin minn Alla. Dan huwa l-att grazzjuż t'Alla. Illi għamilna ulied adottivi appuntu għax aħna dawwarna l-ħarsa tal-qalb tagħna lejn ibnu Ġesu Kristu. Fejn qabel konna dewa t'Alla nsiru l-maħbubin t'Alla kif minħabba ir-relazzjoni tagħna, ir-relazzjoni vitali tagħna ma' Ġesu Kristu. Rumani 1 vers 6 Pawlu jgħid lil dawn l-insara f'Ruma jgħidilhom li fosthom intom ukoll l-imsejħin ta' Ġesu Kristu, l-imsejħin dawk illi laqgħu l-istedina għas-saltna. Lil dawk li qegħdin f'Ruma maħbubin t'Alla u msejħin bħala qaddisin. Maħbubin t'Alla. Pawlu f'moħħu għandu illi hemm nies dawn huma maħbubin t'Alla, però aħna mhumiex. Iva, l-imħabba t'Alla, l-imħabba ġenerali t'Alla, it-tjieba t'Alla tilħaq lil kulħadd. Il-fatt li jagħtina x'nilbsu, x'nieklu, jagħtina saħħitna, jagħtina dar, ħafna kumditajiet, dik hija espressjoni tal-imħabba t'Alla. Però hawnhekk qegħdin nitkellmu dwar l-imħabba salvivika t'Alla, l-imħabba speċjali t'Alla li twassalna sal-glorja tal-ġenna biex niftehmu. Dik hija għal dawk illi huma l-imsejħin ta' Ġesu Kristu. Dawn huma l-maħbubin t'Alla, imsejħin bħal-qaddisin. Ukoll kif x'namlu biex aħna nsiru l-għaxqa t'Alla. Dan huwa ibn il-maħbub li fih jiena nitaxxaq. Alla jista' jitaxxaq bina iva,
Jekk aħna ninsabu fi Kristu Ġesu. Jekk aħna mlibsin bil-ġustizzja tiegħu. Efesin 1 vers 5 jgħidilna li Alla predestinana għall-adozzjoni bħala uliedu permezz ta' Ġesu Kristu. Għalih innifsu qed nisimgħu permezz ta' Ġesu Kristu. Il-barkiet eterni t'Alla nirċevuhom permezz tal-Medjatur Ġesu Kristu. Skont l-intenzjoni tajba tar-rida tiegħu għat-tifħir tal-grazzja glorjuża tiegħu li bija iffavorina fil-maħbub bnu. Il-grazzja Alla jsir benevolenti lejna. Alla jsir Alla li jitaxxaq fina billi jiffavorina fil-maħbub bnu. Il-ġid etern tagħna allura jiddependi fuq x'rabta għandek ma' Ġesu. X'rabta għandek ma' Ġesu? X'relazzjoni għandek ma' Ġesu minn ġurnata għall-oħra? Jgħid timxi miegħu. ċert li inti tfera ħajja fid-dilja l-vera, fera ħajja, fera li tagħmel il-frott, fera li l-missier qed jiżbora biex tagħmel aktar frott. Ġesu qal dik il-ferra ma tagħmilx frott tinqata' u tintrema fin-nar, tinħaraq. Il-kwistjoni kollha llum quddiem din ir-realtà ta' Ġesu li storikament iva fi żmien imbiegħed resaq biex jitgħammed. Jissorprenda l-Ġwanni, jissorprendi lilna. Imma għaliex? Sforz li mħabba esaġerata tiegħu lejna. Għax irid illi jagħtina mill-ġid tiegħu. Bil-magħmudija tiegħu Ġesu wera r-rieda tajba tiegħu biex isir bħalna ħalli aħna nsiru bħalu. Mhux fis-sens li jsiru allat bħalu. Ovvja, aħna bnedmin u nibqgħu bnedmin. Vera, ma nsiru bħalu. Aċċettabbli quddiem Alla li Alla ikollu ta' bilħaq pjaċir bina u jarafna bħala l-ulied adottivi tiegħu. Amen.